Bibtaj nsemmilkom jina Peter fisem li żgħar bħassoltu l-naqgħukom untikom merħba dat-teleshopping. Teleshopping illum għandi offerta likom għasta f'saqba is-sejħila tajba, fantastika tal-ġen, bomba li tridu intom sejħula. Aħna l-Maltin u l-Awċin inħobbu nieklu. Jiena kif kulħadd jaf u aħna rinomati biex inbijaw twaġen non-stick. Illum għandi offerta likom ta' twaġen isimgħu ftit illi jisimhom Copperstone, jiġifieri dawn huma ovvjament aluminium. Però l-isprej tagħhom huwa isek qed issajjar tajjeb fuq il-ġebla, tiftakru kienu sajru fuq il-ġebla l-antika, ġifieri raw daqsxejn. Isimgħuni, is-set jikkonsisti inkwadraw il-kbir 28 cm isimgħuni sew u blatu. Tajjeb, għandu qatu miegħu. U mbagħad isimgħuni sew, il-24 cm iżgħar minnu, tajjeb da m'għandux qatu. Tajjeb. U mbagħad intukom ukoll il-20 cm u da m'għandux qatu wkoll. Daw jiswow 69.90, però b'xejn għal kull min iċempel issa b'xejn, letteralment b'xejn. Għażlu. Jew walk, araw daqsxejn, walk. Kulħadd jaf x'inhu walk illum il-ġurnata. Tajjeb, walk. Jew inkella il-grill pen. Hemm il-grill pen. Issa, jien m'iniex qiegħed waħdi, kif indunajtu diġà. Miegħi għandi wieħed mill-aqwa chefs li jsibu ġewwa pajjiżna, Antoine, grazzi Antoine tal-li ġejt. Issa Antoine peress li huwa chef rinomat, tajjeb, ħafna nies jafu bih u ħafna nies marru jiklu għandu, ħarġu sfatti kulħadd. Se jgħidilkom hu il-vantaġġi d-darba mhux jien dejjem tisimgħu il-Peter jgħid il-vantaġġi ta' daw it-twaġen. Se jgħidilkom Antoine stess il-vantaġġi ta' daw it-twaġen. Fidejk Antoine. Mela, smajtek tgħid li l-prezz huwa ta' dawk u ħatatu wieħed b'xejn minn dawn l-għażla tagħhom. Jażlu iva. Dak vantaġġ ġakbir għax jiena b'dak il-prezz ta' 69.90 cents ġieni xi ħaġa wieħed biss biex nippruvaw u ġieli ma joħroġlix tajjeb. Aħseb wara daw ħajkwistaw daw it-13 ġnijiet bil-latu u jażlu għandhom walk u għandhom din il-grill pen. Jiena għandek ikun ippreferi tnejn fihom il-vantaġġi tagħhom, Peter. Sakemm kont qiegħed ta' wara, diġà bdejt naħseb x'nista' nsajjar f'dawn nista' nagħmel fl-oħra. Nista' nimmaġina. Tista' timmaġina. Għall-benefiċċju tal-telespettaturi għal min ikun qiegħed id-dar din hija tajba ħafna. Illum kulħadd sar jaf jiekol healthy, kulħadd irid joqgħod naqra attent, kolesterol, zokkor, dieta, eċċetera. Dan famuż ħafna għal laħam jew għat-tiġiġ. Eżempju kulħadd jgħid chicken breast, hemm min xi biċċa laħam minħabba ċertu x'ismu, da tajjeb ħafna x'minn m'għandux eżempju grilja bħal m'għandina fil-ħanut tiegħi jew ikella tistenna s-sajf biex tmur barbecue tixwi biċċa. Dak anke l-ħaxix tista' tigrilja, ikellek il-bżar aħdar, il-bżar tal-kulu, basla. Tibdix tiftaħ il-rabtiet, ta' qod naqra kwiet. Nibdew nsajru darb'oħra nibdew nsajru xi ħaġa. Tajjeb. Da tajjeb ħafna. Għandek il-wok tajjeb għax tista' tagħmel stew u il-materjal. Peress li huwoli, di tajba simgħu, tistgħu tagħmlu stew. Il-nutajt taħħa, kif ukoll qatt naqra fuq il-karta tiegħu it-taġen, il-materjal xi tħossu mhuwiex lix għax bħalmet inti sak ittuża fuq ġebla veru. Dak tajjeb għal stew li jieħu l-ħin jew bħali nħobb insel laħam taż-żiemel. Itektek kif jgħid il-Malti. Inti moħħok misir li kell mhux ħajaqbadlek mat-taġen, jekk inti forsi largajt ftit u ma ħawwattux. Tajba li. Dik serraħ rasek li mhux ħajaqbad miegħu l-ikel. Jien eżempju dat-taġniet l-ewwel ħaġa li provajtu mbagħad bajda. Ek, nsaħnu ftit u bajda b'xejn. Għas eżempju daw l-sprays ta' żejt jew xejn, jew il-pancake. Għamiltu wkoll ġattaġen iż-żejt tiġik sabiħa preċiż bħala qis. U minn hemm tinduna li il-non-stick tiegħu huwa vera non-stick tajjeb għax ikellek ħafna non-stick, kulħadd jgħid non-stick, imma mbagħad tittara r-riżultat. Hemm non-stick u non-stick f'dejjem ngħid jien. Ir-riżultat li toħroġ fih minnu. Però jien dejjem ngħidilkom bib tiegħi, tieħdux il-kelma tiegħi, issa tieħdu kelma ta' espert. Kelma li ovvjament intom tafuh ukoll fuq it-televiżjoni, il-Antoine u tafu li hu espert fl-ikel, tajjeb biex qed jgħidilkom hu stess. Għandu set, pruvaħ u oġbu, ġifieri immaġinaw intom issa li ssajru ovvjament għad-dar tagħkom, għall-familja tagħkom, tajjeb kemm ħassibuh tajjeb. Tinsewx, il-wok, min jażel il-wok, lagħtu ta' 28 cm jiffittja wkoll fil-wok. Tajjeb, jekk min irid, min ħajażel il-grilja dik ma tistax tagħmel lagħtu għax inkella ma jiġix grill, jiġi qisu molli l-affarijiet. Dik apposta ma jagħmlu li ħatu. Tajjeb issa għażlu, ġifieri intom għandkom isimgħu nisew. Il-28 cm li huwa dan u dan għandu għatu. Tajjeb, għandu
24 cm se jkollkom dan mingħajr għatu m'għandux għatu dan. Tajjeb, però għatini kollu minnis, ġifiri. Tajjeb, jew mbagħad għandkom 20 cm. Tajjeb, dan dak li jkun fight forsi li bajda ta' malaj u xibiċċala ħamijat waħdu. Bxejn mbagħad għażlu, għollihom l Antwan. Għandkom il-walk. Għażlu jew il-walk jew inkella il-grilja. Il-grilja. Tajjeb. Xaġa li stajt ninkludi il-monku tiegħu. Għandek fejn taqbad subajk, eżempju ħana bit-tassana tħawat li kelli d-dawarek. Uwa faċ li kellek idek mux dejjem notfa, għax mis-seddik, ċappast idek bizzed, ġifiri faċ li jizloqlok ġili ġrat li l-istess, jgħal il-taġen stess fuq il-kuker. Dan għandu l-grip tiegħu kitt nota jetattun tajjeb ħafna. Jibda mill-deja għal-wies, għallu għant il-qabda, mux l-istess ħaġa li zaħ. Daw l-affarijiet inti tarom bil-fors. U għandek fesser raħsu bajk biex inti ħaqqasta ix-xejka u t-taġen zala u missejt subajk ma t-taġen. Ikun jaħraq. Għandek il-qabda ġifiri vera diħali tajjeb ħasbu ġifiri għal xaħat tajba u koll. Iva, dridu najdu dinja titta Angliża ġejemmel tajjeb toħloqomi daw l-affarijiet. Għanna filmat issa, ħenitru daċħe il-filmat, unkomplu nitkelmu man nies. Sur direttur, taqna bil-filmat, ħankomplu nispiegawlhom daċħej. Araw, dawn huma il-copper pens, il-fatt tarom 3 twaġen u għatu wieħed. Aħna biss qed nagħmlu l-offerta illi ntuhom b'xej il-wok jew inkella l-grilja, l-Ingliżi jridu jixxuhom, il-Franċiżi jridu jixxuhom, il-Ġermaniżi, l-Ispanjol, il-Griegi jridu jixxuhom. Imma aħna Easy Life marufin man nies illi nagħmlu offerti speċjali. U prezzijiet tajjeb, Peter, li inti għalkemm vera ħajnfosek sena għandhom ħajkwistaw 4 biċċiet taġni u għandek il-latu. Plasek, taġen tajjeb, mux ħatibdlu għara sena, mux ħatibdlu għara sena. Le. Jena għandi 2, dit toħra rajt, ilhom għandi snin, għax tibża li għom. Għara, li għattit għantak diskors, għara l-bajda. Għaddu kem ta' farba ta' tal-plastik, kulriti ħaraqom, ma qabdu xej. Għara da' xej, ħaraqa l-pancake apposta ħaraqa, ma qabdiċ laqqas, dak huwa zokkor. Zokkora maħruq, marshmallows. Għattara da' xara, l-marshmallow maħruqin ħarqu apposta. U kif għattajab inti, mesħa, ebżaw għalijom. Eżgu fi xol tija jinġili taġen fuq 20 minuta nizaħt l-darbiet. Nistrina. Laħlaħli, jew tixju. Mela, ek, kif għallek emmek, għallek imsaħ, tara? Jak jeħel titħallih jixxarra, bax ekku. Dana bil-beneficju tiegħu ma jaħilx li kelmi. Eżatt, najdurom ukoll li jistgħu jsajru fuq electric hob, induction, halogen, gas, kollox. Ġifieri għandek x'għandek id-dar inti toqgħodx tajt imma għall-forn tiegħi aw għall-ħobb tiegħi tajjeb ikku induction jew ceramic aw tajjeb għal kollox. Semmejt il-gas, jiena l-gas tiegħi kull burner daqsix. Mhux hekk. Ġifieri provajthom fuq il-burner daqsix ma nsarraħ rasek li ma jiġrilu xejn taġeb pjuttost iżir iktar kif jitla il-fjamma titla' mill-ġemp tiegħu qed isir iktar aħjar għax qed jaħraq miegħu kollu iktar isir l-ikel malajn. Eżempju dal-wok tajjeb ħafna fl-stir fry, semmejna l-stir fry llum kulħadd palmejna. Inti xtajt l-stir fry llum kulħadd l-istess aw lest iġibu tal-verità. Kif titfgħu qatt ma nxafej b'dak in-naqilma li kellu qed isir tagħtih bil-latu jiġi sustimjat. Mbagħad tikxfu u tħawdu ftejt jisu jixxotta dak tiegħu daqshekk. Mela. Irridu ngħidu wkoll li għall-Maltin ċemplu issa stess 2-1-3-4-2-8-4-4 hemm mara l-offerta fejna. Dili juru l-pajjiżi kollha. 3 titwaġen biss juru qed narukom il-filmat. Aħna Malta qed ngħidulkom għażlu b'xejn, jew il-wok jew inkella l-grill pen. Ġifieri meta jċemplulkom l-operators tagħna, bħalissa ħallu n-numru tal-mobile tagħkom u waqtaw il-linja x'qed iċemplulna ħafna nies. Tajjeb, però mbagħad kif iċemplulkom l-operators lura, għajdulhom xi trid b'xejn, jgħidulhom jew il-grilja, issa nerġgħu nurwilkom, jew inkella l-wok. Tajjeb, u dak ħantu ulkom bxejn. Għandkom xorti ħbib tiegħi, il-prezz 69.90 u qed intukom bxejn. Ara l-plastik li qed jaħraq, ara. Kollox tal-plastik, qed tara tat-tojs ta' tfal ara. Tara kemm hu tajjeb. Jiġifieri hawn da xejn ħbib tiegħi, ċemplu n-nasa stess 2134284 għal free delivery, għall-lawċin. Intom tħobbu tiklu wkoll, tħobbu sajru wkoll bħalna l-Maltin. Morru għat ħabtana qabela Health and Beauty Center li jinsab da Soldani Street ġewwa Rabat Għawdex. Arawx non-stick għandhom sa qed naħarqu zokkor, ħraqna ħelu, ma jaqbad xejn miegħu non-stick tal-ġen, issa da qed jaqbad blow lamp araw daqsxejn. Taġen se jitqaxxar, ara inħaraqu tqaxxar, mentri l-ieħor tara kull ma ġraru daqsxejn swiet. U mbagħad ovvjament bil-mess ħarġ kif ġdid. U
oħra, bħala jisin tat-taġi edin ideali ħafna għal-familja. Għax għandek li dat-taġen, għedna xaħat mal-offerta jħu l-grilja, maħħax il-wok. Għandek dat-taġen xorta spazju u kbiru jisajjar għal 4 min-nies. Eżatt. Ġifiri, bħala kwantità ta' tatwaġi edin tajbin. L-akwist huwa tajjeb li inti b'dawk it-tlieta u kelħa taħdem tajjeb ħafna. Aħseb wara li għandhom xejn. Dan jew dan. Ekku, baqanna l-aħħar 4 minuti, ħbib tiegħi, araw daqsxejn tistgħu ssajru kollox. Taraħ semmejtlek it-tiġiġ u l-rajtu. U bla żejt u bla butilja importanti. Tistamel flambek, tritu kol minnu dilettant, qegħdin taraw ċempionissa stess, araw l-offerta, ma niddeqx ngħidha di. Anzi qed niftaħar ngħidha illi daw ibijaw it-28, it-24 u 20 centimeters, un battaf x'jagħmlu, troq xejn fuq fi-studju ħan nispjegaħilhom in-nies. Araw dik l-offerta, un bat x'jagħmlu barra minn Malta, ngħidlek x'jagħmlu bħali, kumpaniji bħali. Idhom irdu nxu it-waġen, ikun hemm operator. Trid inbijawlek il-wok jew inkella l-grill pen taf kemm huma tajbinu u jiswaw biss pereżempju 29.90. Hemm min jgħid iva, hemm min jgħid le. U jnefqek 29.90 oħra. Qed intihulkom b'xejn bibtijaj, għażlu, jew il-wok, jew inkella l-grillja, qed jaqbad Antwan fidu wara. U qed jgħidilkom Chef, espert, wieħed mill-aqwa chefs li għandna Malta, Antwan, ta' fuq biżejjed intom. Tajjeb, il-vantaġġi għandhom daw il-grill pens, bibtijaj. Ċempionissa stess, għandkom 3 twaġen, il-28 centimeter, 28 minn hawn centimeter, tajjeb, u għandu għatu, mbagħad għandkom il-24 centimeter, dejjem 24 minn hawn da ma jiġix batu, ma bqa' ċert li għandkom għatu d-dar, ġifieri mill-problema ta' xejn. Mbagħad għandkom ukoll il-20 centimeter, tajjeb it-taġen iż-żgħir dawn 69.90, kullum kien qed jinbijaw hekk imma aħna Malta. Daqsxejn iktar bravi, veru. Naħdmu daqsxejn iktar għalikom, naħdmu iktar għall-konsumatur. B'xejn sentulkom, ħajdilkom Antwan. Mela, jew il-wok ta' 28 cm huwa ideali tajjeb għal xi stews, ikliet kbar, għax font anke għal-fenek tajjeb ħafna immens, għax jiena l-fenek iħobb insajru fil-wok. U mbagħad hemm il-grilja għal min jixtieq xi biċċa laħam griljata, dak li jkun ma jistenna s-sajf biex jixwi biċċa laħam u bħalma jedna tiġi tajba ħafna non stick anke ħaxix u hekk. U tiskanta anke iż-żejt naturali li jkollu l-laħam, taf li joħroġ minnu, tiġi mhux ħadd issajjar bla żejt, tal anke dak anke bżejt is-salamun, kulħadd jaf kemm hu żejt is-salamun. Huwa tajjeb ħafna s-saħħa, però xaħmi ħafna. Tiskanta kemm joħroġ ċaħam mis-salamun. Jiena fatt is-salamun hekk insajru, ġetaġnijiet hekk. Ġifieri ħbib tiegħi, mhux il-kelma tiegħi biss rum qed tisimgħu mal-kelma ta' espert. Baqalkom l-aħħar 2 minuti ċemplunna issa stess għax b'69.90 sentukom 3 twaġen u b'xej jgħidu l-operator ta' jien taf x'nixtieq b'xej il-wok, jew inkella jien taf x'nixtieq b'xej il-grill pen. Għażlu li tridu intom bib tiegħi. Ħanolluhomlhom waħdek għandhom biex jieħdu idea eżatt. Tajjeb, x'jistgħu jieħdu b'xej, din hija grilja, ovvjament hija baxxa x'm'għandek bżonn tkun olja grilja, mentri l-wok huwa font. Kif għalilkom tajjeb Antwan tistgħu issajru stew laħam ta' żiemel, ħafna affarijiet li tiġikom f'moħħkom aħna l-Maltin biex insajru mhux problema. Aħna nħobbu żaqna, aħna l-Maltin rawċin, jiġifieri bqa' ċert li jafu x'irridu jagħmlu n-nies. L-importanti, ċempel issa stess u raqbad dak it-telefon u ddajja 2-1-3-4-2-8-4-4 ngħiduh bl-Ingliż ukoll 2-1-3-4-2-8-4-4 u għajt jien irid l-offerta ta' daw il-Copperstone u b'xejn jgħidilha l-operator jien irid il-wok. Jew jien irid il-grilja, għandkom xorti ħbib tiegħi pajjiżi kbar Ewropej semmejthomkom diġà. Tajjeb din hija l-offerta, daqshekk ibijaw, tajjeb aħna le ħbib tiegħi, aħna ntukom b'xejn il-wok jew inkella il-grill pen. Mela ċemplu n-nasta stess. Il-wok huwa tajjeb għall-laġin ukoll. Illum għamilna ravjul, sajjar neħħalli neħnof t-sir u komplej neħġat salza. U dan huwa ideali għax font, tkun familja erba platti għaġin, tħalli tek kompli fit-salza għandek fit-tista tħalli. Ħanajdilkom għalfej qed jgħid Antwan tagħmel għax 50 sekonna baqgħanna. Għax meta tagħmel it-salza Antwan biex jixrob l-ġin, titfgħu l-ġin intom mhux hekk, u titfgħu it-salza. U tkompli ssajru flimkien biex l-ġin jixrob it-salza. Ġifieri mhux ħafna Maltin jitfgħu l-ġin l-ewwel ma it-salza fuq. L-ġin jixrob it-salza u t-toma t-tijem iżjed. Tara qed ngħid mhux maħsul qed jgħidilkom segret ukoll. Itfgħu l-ġin molli hawn ovvjament mingħajr ilma. Itfgħu it-salza tkun xi tkun u ħalli ħitektek. Tagħmel it-salza ssajjara fit-taġem. Mela, mbagħad titfa' l-ġin fuq u ħallu ħitektek u mbagħad. Għax min jagħmel borma blaġu borma bit-salza. Mela. It-salza nagħmilha ġal-wok jiena u mbagħad xi nisir nofs sajr l-ġin inferru u ravjul għamilna llu. Tfajni hemmhekk
ħallejna ħetek tekem, un bat servejna minn ġveri għedin taraw bibtijaj. Kelma ta' espert. Jienu 1-1, grazzi, ċempionasta stess. Grazzi. Ciao, ciao.